Mimlija enerġija u entużjażmu eluf ta' Maltin u Awċin ipparteċipaw fil-President Solidarity Fun Run mixja li t-tema tagħha kienet Nazzjon Wieħed għal waħda. F'ġurnata b'temp mill-isbaħ huma telqu minn 4 postijiet differenti l-Università l-Pjazza ta' Raħal Ġdid, Santa Venera u Rabat. Fost dawk li telqu minn Biswit l-Università kien hemm il-President u l-Prim Ministru. Kurrotta ntemmet fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fejn hemmhekk kien għaqdu l-eluf ta' parteċipanti li kellhom ħin ta' divertiment sakemm waslu l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Tkellimna ma' wħud mill-parteċipanti li spjegaw kif l-iskop tas-sem tagħhom huwa dak li jgħinu l-ħadd ieħor. Mixja tajba, ħalli s-saħħa sarta bil-ġelat u biex ngħin. Biex nimxi u biex nagħti donation ukoll. L-ewwel qed ili nieħu maċija għal xi ħaġa ġusta u hawnhekk hawn it-tim kollu taż-Żejtun Kids Club, allura aħna dejjem konna favur xi ħaġa pożittiva. Proset kull min jattendi u jalla jibqgħu jikbru dawn l-attivitajiet. Well, first of all, for charity and helping the people, I think it's a very good initiative. And I think people support it a lot. Mixja ta' solidarieta fost il-poplu kollu, mu nixtieq onestament minn naqqa li għandna nagħtu biex inkomplu ntejbu l-ħajja ta' dawk li ma jistgħux u anzi m'għandhomx għejxin bħal ma għandna sfortunatament. Kunu parti minn il-mixja ta' solidarità. L-ewwel darba tiegħi nammetti ma ili ħafna nixtieq nagħmilha. Naħseb għall-karità ma jgħinlihux. Tuħu parteċipa ma' kulħadd u għax għandobli għal kulħadd. Mal-wasla tagħha l-President Kolejro Preka irringrazzjat il kulħadd tal-li b'dak li għamluha aktar gburija pajża. Dan hekk kif il-poplu Malti reġa' naqgħad flimkien biex iwassal sinjal lid-dinja. Sinjal li dan il-poplu huwa impenjat li jkollu l-paċi fid-dinja. Niftakru f'dawk huna bnedmin li sofrew minn attakki terroristiċi. U naqdu mal-familji tagħhom. Imma l-aktar irdu naqdu bħala bnedmin l-umanità flimkien ħalli nirriżolvu rwieħna u nkunu iktar impenjati għal paċi fid-dinja. Minħatijaw il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li fid-dawl ta' traċedji li seħħew dan l-aħħar li l-poplu jingħaqad flimkien huwa biss qatra f'oċean. Ħabbar ukoll li 15,000 euro mill-Fond tal-Kawżi Ġusti se ngħata bħala donazzjoni l Malta Community Chest Fund.